Ftit qabel ma ġejtaw, xempilli reporter tal-Independent. U saqsitni naqbilx mal-idea li ma jsirx rapport tat-telfa. Jiena naħseb li m'għandniex bżonn rapport tat-telfa. Kulħadd jaf għaliex tlifna, għax għamilna l-istess affarijiet. Assoċjajna ruħna, pereżempju, ma' blogger u ġurnalista illi ħlief tweġġa' n-nies m'għamlitx. Partit Nazzjonalista m'għandu qatt jassoċja ruħu ma' dan nies. Jien żgur illi mhux se nkun assoċjat ma' dan nies. Aħna li rridu nagħmlu millum il-qudiem rapport għal rebħa. Aħna nirbħu rridu, mhux noqogħdu nibku fuq il-mejjed. Issa spiċċat. Tlifna, rridu niġbru lilna nfusna, niġru l-qudiem biex nirbħu. Nirringrazzjak.